Anzjan ta' 77 sena resident ir-Rabat weġġa gravi wara li tilef il-kontroll taż-żiemel tiegħu u nqeleb għal fuq ħajt. L-inċident seħħ il-ħadd tal-ħabta tad-9 ta' filgħodu meta l-pulizija ġiet infurmata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha fi triq ir-Rabat f'Haddingli. Il-pulizija tad-distrett marru minnu fih fuq il-post flimkien ma' ambulanza li ħadet lill-anzjan l-isptar Mater Dei għall-kura fejn aktar tard ġiet ċertifikat illi qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. Raġel ta' 56 sena minn San Pawl il-Baħar sofra ġrieħi gravi wara li għal-ħabta ta' 9:30 tal-ħadd filgħodu kien involut f'inċident ta' traffiku fi triq il-kost tan-Naxxar. Il-pulizija tad-distrett marru minnu fih fuq il-post fejn irriżulta li r-raġel tilef il-kontroll tal-mutur tiegħu tat-tip Yamaha. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dawn iż-żewġ inċidenti għadhom għaddejjin. Żewġ sewwieqa u tifla jistgħu jgħodduha b'waħda wara li kienu involuti f'ħabta li mal-ewwel daqqatajn se tidderet kera fi triq is-Siġġiewi f'Ħażebbuġ. Il-każ seħħ wara nofsinhar l-ħabta tas-sija neqsin 20 meta seħħ impatt bejn vettura misjuqa minn Żebbuġi ta' 25 sena u karozza oħra misjuqa minn mara ta' 45 sena miż-Żurrieq. Passiġġiera magħha kien hemm tifla. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li żagħżugħ li kien qed isuq minn Ħażebbuġ lejn is-Siġġiewi kellu jieqaf biex iċedi lil karozzi li kienu ġejjin mid-direzzjoni opposta minħabba li fl-imsemmija karreġjata kienet seħħet ħabt oħra. Kien hawnhekk li l-mara baqgħet dieħla ġoliżużu taż-żagħżugħ li kien għadu jieqaf. Fuq il-post marru membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u ambulanza b'tim mediku biex jassistu lil vittmi li rrifjutaw l-għajnuna.